mill-Knisja omla teba lejk inroddu it-talbit. Mqazzam mal-inti Marija, mqazza xebba ta' xbejbit, tal-aġeb tas-sema nitolbuk saħħa u barkit. Inta mara ta' kull ċiba, warda mistika dar tad-deb, bidu tal-ferħ kollu tagħna, kolloka għal tron tal-erf lejk inroddi l-latanija. Ommi l-inti fiż-żmawit, ommi l-Knisja omla teba lejk inroddu it-talbit. Il-konfessuri tal-profeti u qaddisin, apostli, martri u verġni u farraġ tagħna l-imniktin, torri sabiħ tal-lavorju wom tat-tajjeb il-parir, kewba tiddisa fil-għodu tagħti kelli l-midin bin lejk inroddi l-latanija. Ommi l-inti fiż-żmawit, ommi l-Knisja omla teba lejk inroddu it-talbit. Saħħa tad-dajfa u morda, ħarka tal-ġodda rabtiet, bib tas-sema jinsejħulek omna fik għandna t-tamiet, jint l-għajnuna tal-insara om ta' Kristu u l-bnedmin, jimqazzomna mingħajr teba sultanin tal-qaddisin lejk inroddi